darba wenzu tana ma jistar kien jannar għalil riħxi tawra dan kollu jaxadin fettillu xwaħda din li tal-laħuta kbira dritt għal fuq il-blat u dam ħafna jitfallenza blis bandola imma ta' xejn, imma ta' xejn, imma ta' xejn urrat id-dam-dam u xita tfur bil-qlil u l-popru wenzu għada qalbu min tanċkil sab l-axar wenzu jħoss bħal fis-sillenza jros sejjaħ l-ajjut mal-erba tirjieħ xi sajjida kif semawħ erħew la jiġru wen terħilux, terħilux u terħilux u min jajt kienet xieħuta ta' antar u min iġebbet u jajtin ħuta daqsmar darba wenzu ta' namarista kien jannar għallil riħxi tawra f'dan kollu jaxadin fettillu xwaħda din li tal-laħuta kbira dritt għal fuq il-blat u dam ħafna jitfallenza bliż bandola imma ta' xejn, imma ta' xejn, imma ta' xejn urrat id-dam-dam u xita tfur bil-qlil u l-popru wenzu għata qalbu min tanċkil sab l-axar wenzu jħoss bħal fis-sillenza jros sejjaħ l-ajjut mal-erba tirjieħ xi sajjida kif semaw erħew la jiġru wen terħilux, terħilux u terħilux u min jajt kienet xieħuta ta' antar u min iġebbet u jajtin ħuta daqsmar sab l-axar wenzu jħoss bħal fis-sillenza jros sejjaħ l-ajjut mal-erba tirjieħ xi sajjida kif semaw erħew la jiġru wen terħilux, terħilux u terħilux u min jajt kienet xieħuta ta' antar u min iġebbet u jajtin ħuta daqsmar sab l-axar der fil-wiċ kien zarbun dal-militar